Il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-użu estensiv tal-mobiles u l-midja soċjali fost it-tfal u l-adolescenti hija realtà li ħafna ġenituri qed jitħattu dwarha. F'intervent matul laqgħa oħra dwar ir-riforma tal-użu tal-midja soċjali fost l-adolescenti li saret fil-Berġa ta' Kastilja, il-Prim Ministru Robert Abela wera ruħu sodisfatt bil-parteċipazzjoni tal-pubbliku f'din id-diskussjoni. U qal li l-parteċipazzjoni attiva f'din il-konsultazzjoni pubblika timliħ bil-kuraġġ hekk kif innota li bħalissa għaddejja l-fażi li fiha l-Gvern qed jisma' u għabbażi ta' dawn id-diskussjonijiet konsultattivi se jkun qed jasal għal deċiżjoni kollettiva ta' poplu. Dr. Abela qal li jemmen li l-maġġoranza assoluta tal-poplu hija tal-fehma li jeħtieġ isir xi ħaġa. Spjega li l-għan ta' riforma huwa li kemm jista' jkun l-adolescenti u t-tfal jieħdu aktar interess u jagħtu priorità lill-attività fiżika b'mod ġenerali. F'dan il-kuntest saħaq dwar il-ħtieġa li jintlaħaq bilanċ u stqar li l-Gvern mhux se jkun qed ikaxkar saqajh sabiex jieħu d-deċiżjonijiet neċessarji għal ġid tas-soċjetà. Mart il-Prim Ministru Dr. Lidia Abela qalet li din hija diskussjoni kruċjali għax tmiss direttament lill-ulied. Hija ringrazzjat lil content creators u l-influencers għaliex qalet li permezz tal-kontenut li jtellgħu fuq il-mezzi soċjali jgħinu biex titqajjem kuxjenza dwar suġġetti importanti u ta' interess pubbliku. Fl-istess waqt appellat għal użu aktar responsabbli tal-midja soċjali. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon qal li jeżistu diversi possibilitajiet li jistgħu jiġu kkunsidrati dwar kif din riforma tista' titmexxa, fosthom miżuri ta' prevenzjoni u edukazzjoni kif ukoll interventi li jsaħħu l-protezzjoni u s-sikurezza tat-tfal u l-adolescenti online. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u Riformi Rebecca Buttigieg qalet li kemm bħala politiku kif ukoll bħala temmen li għandu jkun hemm din ir-riforma biex ikun hemm regolamentazzjoni li tagħti protezzjoni lit-tfal u l-adolescenti. Semmiet li numru ta' pajjiżi bdew jieħdu azzjonijiet biex jirregolaw il-midja soċjali u riet il-fema li l-pajjiż għandu dmir jirregola il-midja soċjali. Il-konsultazzjoni pubblika se tkun qed ittemm nhar is-27 ta' Frar.